B'kollaborazzjoni mal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, il-produzzjoni televiżiva l-Ajruport ser tagħti ħarsa esklusiva lejn ħafna mill-operazzjonijiet fl-Ajruport. Fil-ġimgħat li ġejjin permezz tal-programm l-Ajruport, it-telespettaturi ta' TVM se jsegwu kif jaħdem l-Ajruport minn wara l-kwinti biex l-10 miljun passiġġier li għaddu minnu kull sena jibdew u jtemmu l-vjaġġ tagħhom b'mod sigur u effiċjenti. It-13 l-episodju, bi produzzjoni u preżentazzjoni ta' Adrian Spiteri, ser isegwu bosta dipartimenti fl-Ajruport, mis-sigurtà għas-servizz tat-tifi tan-nar kif ukoll id-Dipartiment tal-Operazzjonijiet li jkoordina l-moviment tal-passiġġieri, tal-ajruplani u tas-servizzi tal-Ajruport. Il-produzzjoni nħadmet f'perjodu ta' trasformazzjoni fl-Ajruport, meta bħalissa dejjem bosta proġetti ta' kostruzzjoni għall-espansjoni tal-kampus tal-Ajruport. Michela Catania mid-Dipartiment tal-Komunikazzjoni tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qalet li fl-istess waqt l-attività trid tibqa' għaddejja bħas-soltu biex jinżamm il-livell ta' 5 stilel fis-servizz li joffri l-Ajruport. Dan huwa l-uniku ajruport li jservi l-Gżejjer Maltin. Jiġifieri irridu naraw li kwalunkwe proġett li jkun għaddej ma jaffettwax l-operat tagħna. Il-prijorità tagħna hija li aħna nkomplu noffru servizz ta' kwalità lil passiġġieri kollha li jivvjaġġaw minn dan l-ajruport. Tul it-3 xhur li ġejjin il-programm Ajruport ser jieħu lit-telespettaturi ta' Television Malta abbord ajruplan tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru, KM Malta Airlines, b'intervista mal-Kaptan Samuel Spiteri dwar ix-xogħol fil-flight deck qabel u waqt titjira mill-ajruport. Qabel jitlaq l-ajruplan għatlu x'inkun qegħdin jagħmlu l-kaptan kull first officer. Bażikament inkunu qed intajru l-ajruplan manwalment iva take-off, nkunu qed nużaw it-thrust levers biex nikkontrollaw il-qawwa tal-magni, nkunu qed nużaw ir-rudder pedals biex nkunu qed nżommu l-ajruplan dritt fuq ir-runway. U mbagħad kif jasal l-speed tat-take-off li nkunu qed naqraw minn dan l-istrument hawnhekk, nużaw is-side stick biex intellaw l-ajruplan. L-ewwel episodju tal-Ajruport se jixxandar wara l-aħbarijiet fuq TVM Plus.